Illum il-persuni li jixtiequ jirrikorru għall-IVF għandhom liġi aktar b'saħħitha grazzi għall-emendi li ressaq il-Partit Nazzjonalista. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħadd filgħodu kien intervistat fuq Net Television fejn esprima s-sodisfazzjon tiegħu li bħala partit saret ħidma biex titjieb il-liġi tal-IVF. Inħossni sodisfatt illi bħala partit wara x-xogħol kbir li għamel Stephen Spiteri biex anka mhux biss saru l-emendi konsultazzjoni ma' esperti legali imma wkoll ippreżentajnihom, xogħol ukoll li għamlu fil-Kumitat miegħu Derin Karabos u Graziella Gallia, il-Partit Nazzjonalista wassal biex tejjeb din il-liġi u allura għamilha ħafna u ħafna aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-grupp parlamentari fl-aħħar ġimgħat iddiskuta fid-dettall emendi li kien ressaq il-Gvern għall-IVF u għalhekk stinka biex tissaħħaħ din il-liġi u titnaqqas kull possibilità ta' abbuż. Fost dawn l-emendi kien hemm dik li jsiru testijiet fuq il-bajda tal-omm bil-polar body testing minflok fuq bajda fertilizzata. Jiena għandi fiduċja kbira fl-esperti mediċi tagħna, fit-tobba tagħna u fil-ġenituri jew ġenituri prospettivi li jagħmlu jimxu mal-liġi mal-protokolli u li anki jagħmlu l-aħjar għażliet għall-uljiet tagħhom futuri. Meta tkellem dwar id-deal mal-Ġordaniżi ta' Sadin, Bernard Grech qal li l-Gvern qed jipprova jsewwi l-ħsara li jagħmilha stess u issa ta' art fi Smart City għal 47 cents kull metru kwadru. Dwar il-kwistjoni tal-mużika fil-belt, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan il-każ juri kemm il-Gvern m'għandux rispett lejn il-beltin u lejn dawk in-negozji li investew flus kbar fl-aħħar snin fil-kapitali. U fakkar kif id-deputati laburisti tad-distrett abbandunaw lil beltin fil-waqt li l-Kunsill Laburista għandu sarima maħalqu. Aħna ħanibqgħu mar-residenti tal-belt, ħanibqgħu ar-residenti tal-belt, ħanibqgħu ma' min għandu dawn ir-restaurants tal-livell, ħanibqgħu ma' min għandu l-boutique hotels. Aħna jidrilna illi dan huwa żball kbir, il-belt jixirqilha aħjar, il-beltin jixirqilhom aħjar. Fil-bidu ta' din l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li x-xogħol tal-partit mhux se jieqaf matul is-sajf blaqat regolari li se jissoktaw anke f'dawn ix-xhur.